U mill-men nitlob il-poplu jekk irid tassew li jnaddaf pajjiżna irid ibiddel il-gvern. U dik hija l-għażla li llum għandu quddiem il-poplu. F'intervista li saritlu mill-editur tal-Malta Today Matthew Vella, Bernard Grech qal li llum ħadd m'għandu dubju li l-Partit Laburista ġab korruzzjoni lampanti f'dan il-pajjiż fejn anke l-FATF tat-timbru lil pajjiżna u spiċċa fuq il-lista l-griża. Dwar l-għoli tal-ħajja, Bernard Grech qal li apparti li rridu jiżdiedu il-pagi trid titrażżan il-problema tal-għoli tal-ħajja fejn hawn il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jkun hemm fond ta' 40 miljun euro. Irridu ngħinu fost oħrajn mhux biss il-min jimporta u jesporta, imma rridu niftħu s-suq Ewropew ta' veru għal min f'Malta jimmanifattura. Dwar il-proġett ta' Trek l-Estrem huwa qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jinċentiva lin-nies biex jużaw inqas il-vettura tagħhom għaliex dan se jkun trasport tal-massa effiċjenti li jasal fil-ħin ma jagħmilx ħsara lill-ambjent filwaqt il-proġett isir f'5 snin. Illum il-poplu għandu qudiemu problema ta' traffiku għax dawn nefqu 700 miljun u ma solvewiex il-problema ta' traffiku u l-isbaħ ħaġa hija li dak li qed nipproponu aħna iħaddan l-istess toroq li investew fihom 700 miljun euro. Mistoqsi dwar l-abort, Bernard Grech qal li jrid jiddiskuti ma' kulħadd sabiex tonqos l-inċidenza li jsir l-abort u insista li l-Partit Nazzjonalista huwa ċar partit favur il-ħajja mit-twelid sal-mewt. Jiena proud illi dan il-partit huwa favur il-ħajja għaliex jekk ma jkollokx ħajja ma jkollok xejn. La jkollok il-ġid. La jkollok iċ-ċans li tagħlaq il-uliedek. La jkollok iċ-ċans li tmur għax-xogħol. La jkollok iċ-ċans li tmur u tgawdi. La jkollok id-dritt jew tipprova inti tipprotesta għal ċertu drittijiet. Ma jkollok assolutament xejn. Bernard Grech qal li kien importanti li nibagħtu messaġġ ċar li Malta ma taċċettax iktar ċittadini Russi li jridu jixtru iċ-ċittadinanza Maltija biex jinfiltraw l-Ewropa. Iżda pajjiżna għandu Prim Ministru li ma jiddeċidix u kellha tkun l-Unjoni Ewropea li tiddeċiedi għalih. Jekk trid dal-pajjiż li jdawwar id-direzzjoni u nerġgħu nġibu reputazzjoni u l-opportunitajiet u l-liedek li qed jgħidu li rridu jitolqu mill-pajjiż għax ħossuhom fgati, int li ma tiflax mill-ambjent u għallek ma għandix pilastru ekonomiku wieħed jien x'inwettaq. F'10 snin ma wettqux wieħed u diġà qed jgħidlek li m'għandux iktar. Aħna għandna 10 setturi ekonomiċi illi ħajġibu ħafna flus dal-pajjiż u fil-but tiegħek u mhux se jkun qed jagħmlu ħsara l-ambjent. Dik hija l-viżjoni tagħna.